Pjazza Kastilja, normalment assoċjata ma' tmexxija tal-pajjiż u t-turisti, ħadet xaħta differenti meta tlieta filgħaxija sar il-kunċert Christmas in Castile Square. Il-Malta Youth Orchestra flimkien ma' Stagecoach Children's Choir taw sorpriża lill-udjenza billi kantaw ukoll għanijiet popolari mhux assoċjati mal-miliet. Fost l-udjenza kien hemm ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat u Martu Michel li deru japprezzaw ħafna dak li kienu qed jippreżentaw l-artisti. Kull qalb li tħobb it-teatru mtliet b'emozzjoni e kif il-kantant Charles Buttigieg tal-interpretazzjoni tiegħu tal-kanzunetta Bring Him Home mill-musical Les Miserables. U l-ammiraturi ta' Carole King tfaxxew ukoll bil-vuċi ta' Christabel Borch li kantat Natural Woman. Naturalment ebda kunċert mu komplut mingħajr tislima għal artisti kbar bħal Michael Jackson li għal din is-serata ingħatat minn Daniel Kaukin. L-orkestra tmexxiet mill-maestro Riccardo Bianchi u l-element żagħżugħ kien prominenti l-ħin kollu. Il-kunċert kien l-ewwel wieħed ta' natura tiegħu f'dawn iż-żminijiet għall-Kunsill Malti għall-Arti u l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali.